Raġel ta' 41 sena minn San Juan ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati li darab lil missieru li huwa anzjan. Il-qorti li kienet ippreseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo semet kif allegatament l-akkużat li kien jgħix ma' missieru imbotta l-anzjan mal-ħajt u kkawżalu ġrieħ f'żaqu. Fil-qorti intqal ukoll li l-anzjan irrapporta lill-ibnu lill-pulizija u spjegalhom kif ibnu jitlef il-paċenzja malajr. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo wissiet lill-imputat biex ma jerġax jiddiskuti dan l-inċident ma' missieru u jħallih fil-paċi. Il-ħelsien mill-arrest ingħata fuq garanzija personali ta' 5,000 euro u ordnatlu jiffirma fl-assa darba f'ġimgħa. Emanuel Brione ta' 58 sena minn Bormla ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li l-ġimgħa li għaddiet inżamm taħt arrest preventiv b'rabta ma' sejba ta' droga. Il-missier kien arrestat 3 xhur ilu wara li wliedu Joseph u Annalise kienu akkużati b'pussess aggravat ta' droga, kokaina, kannabis u droga oħra. Il-ġimgħa li għaddiet il-missier wieġeb mhux ħati li traffika droga, kokaina, kannabis u oħrajn sintetiċi, kif ukoll li kellu fil-possess ta' droga li ma kienx li kienet għall-użu personali. Huwa kien akkużat li wettaq dan ir-reat f'post viċin li jkun iffrekwentat miż-żgħażagħ. Il-Maġistrat Neville Camilleri ta' il-libertà kundizzjonata lill-imputat fuq depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Huwa ġie ordnat jiffirma kuljum l-assa u jkun id-dar bejn it-8 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu.